Analiżi li saret mill-Bank of Valletta tal-kontijiet bankarji ta' Roberta Bela u Lidja Bela juru tranzazzjoni ta' €1,000,000 li huma potenzjalment suspettużi. Dan kien żvelat mill-ġurnal Sunday Times of Malta hekk kif il-faċċata komplet titfa' dawl fuq l-allegazzjonijiet serjissimi li ilhom jiċċirkulaw xhur sħaħ dwar il-ġid li rnexxielu jkattar Roberta Bela u kif iġġenera dawn il-flejjes kbar. Analiżi li saret f'Jannar tal-2020 ftit wara li Roberta Bela inħatar Prim Ministru turi li fost transazzjonijiet suspettużi hemm 3 pagamenti mill-kont ta' Roberta Bela għal kont ta' Martu Lidja li għandhom total ta' €640,000 u li saru bejn l-2017 u l-2019. Skont l-analiżi tal-BOV waqt il-perjodu li għamlu jaħdmu bħala avukati, il-koppja qabela kienu għażlu li jżommu kont wieħed kemm għal transazzjonijiet personali kif ukoll transazzjonijiet tax-xogħol. Dan kollu wassal biex il-bank isib diffikultà jifhem liema pagamenti saru għal xiex. Fil-fatt, skont it-Times, il-familja Bela ħaltet flimkien il-flus li kienu ġejjin minn xogħol legali ma' flus oħra li kienu purament għal spejjeż personali bħal miżati tal-iskola tat-tifla. Dan fil-waqt li qed jerġgħu jqumu dubi serji dwar il-lussu li jgħix fih il-Prim Ministru, inkluż l-jott u 3 proprjetajiet li skont Roberta Bela ġew akkwistati mingħajr loan. Barra minn hekk Lidja Bela rrifjutat li tagħti lill-bank il-koppji tar-ritern tat-taxxa, waqt li Bela kien qal li bejn l-2017 u l-2019 kellu dħul ta' €754,000 mix-xogħol tiegħu bħala avukat u ddikjara kważi nofs dan l-ammont fi spejjeż biex bekk ħallas income tax fuq €385,077. L-analiżi wrid ukoll li fl-2018 u kien iddepożita żewġ ċekkijiet ta' €328,000 li ma kinux miktuba f'ismu imma lil persuni terzi li ma ċekkijiet ma tħallewx jissarfu bħala proċeduri kontra l-ħasin tal-flus, waqt li ċertu pagamenti indikaw ukoll li Bela baqa' jieħu flejjes għax-xogħol legali wara li kien ser membru parlamentari u wara li laħaq Prim Ministru dawn il-pagamenti bdew jingħataw lil martu Lidja Bela.